Quddiem l-imħallef Silvio Meli il-ġimgħa filgħodu l-Malta u l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Piloti l-ALPA taw il-verżjoni tagħhom dwar il-mandat inibizzjoni mitlub mill-Malta maħsub biex iżomm il-bdoti milli joħorġu bi strajk. Wara seduta li damet ftit inqas minn sija ta' botta u risposta bejn l-avukati, intlaħaq qbil li ż-żewġ partijiet jiltaqgħu nhar l-Erbgħa bil-għan li jilħqu xi tip ta' ftehim li jkunu jistgħu jippreżentawh lill-qorti fid-29 ta' Lulju. Fi smieħ, l-avukat tal-Malta stqar li l-bdoti għandhom id-dritt tal-istrajk, iżda m'hemmx dubju li t-theddida ta' azzjoni industrijali, anke jekk parzjali, tista' tipperikola l-eżistenza tal-kumpanija. Dan peress li din tista' tiswa lill-kumpanija man €900,000 kuljum. Għalhekk qal li dan ir-rikors sar għaliex f'dan il-punt sensittiv l-għanewlieni tal-Malta hi li tipproteġi l-impjieg tal-ħaddiema kollha tagħha. Irrefera għad dawn li jagħmlu l-bdoti fil-jiem li għaddew u spjega kif minkejja li s'issa m'hemmx tilwima industrijali l-ALPA qed tittanta li teskala l-azzjoni industrijali. L-avukat tal-bdoti stqar li t-theddida ta' azzjoni industrijali qed tkun amplifikata. Qal li jifhem li l-bdoti mhumiex indispensabbli, ma dankollu m'għandux ikun esklus tentattiv ta' strajk sinċir u ġustifikat. L-avukat tal-Malta fakkar kif il-kumpanija għandha deficit ta' €66,000,000 u tinsab f'xifer ta' falliment, għalhekk appella s-sensittività min-naħa tal-bdoti issa li nstab sieħeb strateġiku li jista' jsalva l-kumpanija. Saħaq li jekk ma tinstab soluzzjoni mal-ALPA sal-aħħar ta' Ottubru, l-Malta mhux se tkun tista' tħallas il-pagamenti meħtieġa. Quddiem madwar 50 bdot tal-Malta u chairperson Marja Mikallef, l-imħallef Silvio Meli appella għas-sens komun bejn iż-żewġ entitajiet u qal li jrid li ż-żewġ naħat jużaw sens ta' tmexxija biex iqisu il-proporzjonalità tas-sitwazzjoni u tinstab soluzzjoni għal ġid ta' kulħadd għaliex l-alternattiva hija falliment.